L-ewwel minn sensiela ta' 5 avvenimenti li matulu ġew ippreżentati 5 proġetti ta' riċerka fis-settur tas-saħħa ħareġ fid-der kif ir-riċerkaturi Maltin qed jużaw teknoloġiji avvanzati bħall-intelligenza artifiċjali biex indirizzaw sfidi mediċi. Hyper 4B, wieħed mill-proġetti li saru b'finanzjament ta' Xjenza Malta, tmexxa mill-professur Lourdes Farrugia, tispjega li l-proġett jaħdem fuq trattament innovattiv għal kanċer tas-sider. Il-kunċett jaħdem permezz ta' sistema fejn aħna nkunu kapaċi nifokalizzaw l-enerġija tagħna f'dak it-tumur u bekk nkunu nistgħu nollu t-temperatura tat-tumur. Meta nkunu qed nollu t-temperatura nkunu qed nikkawżaw numru ta' effetti bioloġiċi bħal pereżempju nżidu ċ-ċirkolazzjoni tad-demm fit-tumur u bekk l-uptake tal-chemotherapy ikun aktar effettiv. Il-professur Owen Falzon qal li ġie żviluppat proġett li se jgħin lill-pazjenti bl-artrite. Aħna qegħdin niżviluppaw sistema li tintlibes bħala suletta hija għandha numru ta' sensors, bħalissa għandha numru ta' sensors biex naqbdu t-temperatura u issa qed navvanzaw dis-sistema biex fil-kuntest ta' rheumatoid arthritis nimmonitorjaw anke l-pressure distribution u l-attività tal-pazjenti biex bekk nistgħu naqbdu komplikazzjonijiet li jiżviluppaw minn stadju bikri biex bekk tieħed azzjoni preventiva kmini kemm jista' jkun. Matthew Bonello minn DigiClap Plus ippreżenta id ikkontrollata bl-intelligenza artifiċjali u tista' tintuża fl-occupational therapy l-aktar atfal b'cerebral palsy. Dr. Sant Osturk ippreżenta Broad Map li qed jesplora strateġiji avvanzati kontra l-kanċer waqt li l-professur David Saliba permezz tal-proġett Luxib qed jistudja l-evoluzzjoni bioloġika tal-kanċer tal-pulmun biex titjieb id-dijanjosi u l-kura personalizzata. Is-Segretarju Parlamentari Kita Zopparditanti qal li dawn il-proġetti huma parti mill-viżjoni tal-Gvern li Malta ssir żviluppatur tat-teknoloġija u mhux biss konsumatur tagħha. Dan fil-waqt li jinħoloq ambjent li jżomm l-aqwa mħuħ Maltin jaħdmu f'pajjiżhom stess. Qed nassistu għal-riżultat veru u propja. Rajna kif il-politika tal-Gvern permezz tal-finanzjament ġej minn Xjenza Malta qed naraw ir-riżultati ippreżentati mir-riċerkaturi infushom fejn qed ngħinu fil-kwalità tal-ħajja tal-pazjent tagħna. U għatem jgħid li r-riċerka u l-innovazzjoni huma motur ewlieni ta' ekonomija moderna u sostenibbli kif imsejjes fil-Malta Vision 2050.